Dak li għadda kien tmiem il-ġimgħa importanti għall-Air Malta, hekk kif fi spazju ta' 48 siegħa din ġarret numru rekord ta' aktar minn 12,000 passiġġier. Din il-figura hija waħda importanti ħafna għax qabżet ir-riżultati li s-soltu jinkisbu f'nofs Awwissu, meta normalment huwa l-aħjar żmien tal-linja nazzjonali tal-ajru. Fi stqarrija, il-kumpanija qalet li dawn ir-riżultati huma aktar sinifikanti meta mqabbla ma' dawk ta' sentejn ilu, fejn l-Air Malta kienet għadha topera b'żewġ ajruplani aktar u fejn il-kompetizzjoni minn linji tal-ajru oħrajn fuq ir-rotot l-aktar popolari tal-Air Malta kienet anqas. Fuq it-80 titjira li ġew operati bejn is-Sibt u l-Ħadd, l-Air Malta kisbet okkupanza medja ta' 93% tas-seats. It-titjiriet mill-Iżvizzera u Mosca saħansitra eċċedew il-95% tal-okkupanza. Din l-aħbar ġiet fi sfond li ftit ġimgħat ilu l-Air Malta ħabbret il-ftuħ mill-ġdid tar-rotta lejn Frankfurt u li l-istess kumpanija se tkompli tinvesti fil-kapaċità tagħha billi iżżid ajruplani ieħor mal-flotta. Dan kollu qed isir biex il-kumpanija tkun tista' tlaħaq mad-domanda tas-suq u tkompli tipprovdi l-konnettività tal-ajru lejn u mill-Gżejjer Maltin.